Jiena Jeffrey Xikluna u ħankanta l-kanzunetta darbtejn insiru tfal fuq klim ta' Rita Paċ, mużika tiegħi stess. Il-kanzunetta tiegħi titratta fuq ġenerazzjonijiet ta' differenti, speċjalment imma tfal fuq il-missirijiet, speċjalment il-differenza li juru mal-ulied u mal-ulied ulied. Nittama li narawkom għal dan il-festival nhar il-21 ta' Marzu biex tieħdu pjaċir magħna.